Il-pubbliku ma naqas milli jattendi għal karnival ta' tfal tas-Sibt fejn eluf ta' Maltin ta' kuleta imlew il-belt b'kostumi koloriti u ta' diversi karattri biex jaraw spettaklu ta' sfin minn bosta kumpaniji kif ukoll karrijiet ta' kull għamla daqs u kulur. Minn karattri uniċi bħal Freddie Mercury, Mario u Luigi, Naruto u Lara Croft sa' kumpaniji tal-karnival bil-kostumi tagħhom, il-varjazzjoni ta' kostumi kienet waħda vasta. Il-qofol tal-karnival tas-Sibt intlaħaq fi Pjazza San George fejn bħal kull sena tittella l-isfilata. Kienu ħafna n-nies li jimlew l-arena u segwew l-spettakli li tellaw bosta kumpaniji. L-spettaklu mtella mill-ħaddiema taċ-ċentru ta' matul il-jum ta' ħalfar fiħdan l-Aġenzija Support u koll sera il-qlub bis-sem ta' persuni b'diżabilità li kellhom l-opportunità jesebixxu permezz ta' żifna u karattri uniċi għal kull parteċipant f'koordinazzjoni eċċellenti. Fost is-sfin u l-kostumi fl-arena spikka l-karru ta' żgħir Braden li għandu 6 snin fejn flimkien ma' Nannuh ħoloq karru żgħir fuq il-karattru famuż ta' Popeye. Għalkemm it-tempo huwa ftit imsaħħab, illum ġejna hawnhekk ġol Belt Valletta sabiex naraw il-karnival ta' tfal u nieħdu xi kummenti minn għand it-tfal innifishom. Ta' bħal pereżempju x'inhuma libsin. Ta' Harlequin, ta' Pirat, ta' Creeper, ta' Circus, ta' Ninja, ta' Spider-Man, ta' Red Riding Hood, Elsa. U xi tħobb l-aktar fil-karnival? Li konna affarijiet ta' tfal. Il-karrijiet. Il-shows. Nilbsu. Il-karrijiet sbieħ. Il-mużika. Il-kukanja. Għalkemm f'Novembru li għadda d-dilettanti tal-karnival inħasdu bl-aħbar tal-mewt ta' Paolo Kurmi magħruf bħala il-Pampalun, dan xorta spikka fil-karnival ta' din is-sena permezz ta' karattru dedikat għalih fejn il-figura tiegħu irranjat fuq figuri oħrajn. Il-karnival seb għaddej matul il-jiem tal-ħattu tnejn fejn imbagħad it-tlieta jintlaħaq il-qofol bil-Grande File fit-Triq Sant'Anna il-Furjana.